Il-qorti ddeċidiet li l-Gvern ta' Malta u l-Kabinett tal-Ministri għandhom jiddaħlu fil-kawża li fetħu l-Kap Nazzjonalista Bernard Grech u l-eks Kap Nazzjonalista Adrian Delia dwar l-istarijiet kontra l-Avukat tal-Istat. Dan f'digrit li ngħata l-ħamis filgħodu mill-imħallef Tony Abela. Fid-digrit tiegħu l-imħallef Abela, fil-waqt li kwota diversi sentenzi u każijiet passat, iddeċida li l-Gvern u l-Kabinett tal-Ministri għandhom interess ġuridiku sabiex jiddaħlu f'din il-kawża. Dan hekk kif il-kawża nnifisha issemmi kemm lill-Prim Ministru Robert Abela u d-Deputat Prim Ministru u eks Ministru tas-Saħħa Chris Fern. Fir-raġunijiet li ta' l-imħallef aċċenna għall-akkużi tal-Oppożizzjoni u bekk sostna l-importanza li l-ġustizzja fil-każ issir ma' kull parti involuta. Tenna wkoll li fil-ħin li saret it-talba mill-Gvern biex jiddaħħal fil-kawża kien ukoll importanti għat-teħid ta' din id-deċiżjoni, hekk kif sostna li l-qrati lokali dejjem iddistingwew bejn każijiet li għadhom fis-stadji inizjali tagħhom u każijiet li kienu mxew sew. Għalhekk l-imħallef Tony Abela tenna li kif il-każ kien għadu fl-istadji inizjali tiegħu aċċetta li l-Kabinett tal-Gvern jintervjeni bħala parti f'din il-kawża. Għal din it-talba l-oppożizzjoni ta' Bernard Grech oġġezzjonat. Intant, ftit tal-ħin wara li ngħata dan id-digrit, il-Prim Ministru Robert Abela, flimkien mal-Ministru għall-Intern Byron Camilleri, tkellem mal-ġurnalisti fejn qal li l-linja ta' difiża għall-Gvern f'din il-kawża se tkun waħda li tipproteġi il-jed tal-poplu Malti. Fil-proċeduri ta' arbitraġġ internazzjonali li issa ilhom pendenti għal kważi sena, fejn hemmhekk il-Gvern mill-ewwel ħa dak il-proċeduri li kienu meħtieġa biex jipproteġi l-interessi tal-poplu Malti u propju dil kawża għandha lan ewlieni illi tipprova tħarbot u tfixkel dak il-proċeduri ta' arbitraġġ internazzjonali u tnaqqas iċ-ċansijiet tal-Gvern Malti illi jirkupra kwalunkwe somma li tista' tkun dovuta min-naħa ta' Steward. Hawn, il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar l-atteġġjament tal-Oppożizzjoni fejn qal li b'din il-kawża l-Oppożizzjoni qed ixxekkel is-sovranità tal-poplu. Il-Gvern talab li jidħol f'din il-kawża u li se jkun qed jikkawtela wkoll f'din il-kawża huwa dak tas-sovranità tal-poplu. Jiġifieri l-rieda tal-poplu illi kull 5 snin jagħti mandat lil partit politiku jew ieħor illi jmexxi l-gvern tal-pajjiż m'għandix tiġi użurpata min-naħa tal-Oppożizzjoni.